Nar il-ġimgħa li għadda f'jum il-milied fl-Isptar Mater Dei twildu 11 il-tarbija, 6 bniet u 5 subien. Dawn it-trabi se jiżdiedu mal-ftit inqas minn 200 tarbija li twildu fil-milied fl-ewwel 20 sena ta' dan is-seklu. F'jum il-milied li għadda, l-ewwel tarbija u l-aħħar tarbija li twildu kienu 2 subien. L-ewwel tifel twilet fis-satejn ta' filgħodu, l-aħħar tifel fil-11 ta' bil-lejl. F'pajjiżna s-sena 2018 rat l-iżjed twelid ta' trabi f'jum il-milied fejn kienu twildu 16 il-tarbija. Dan bil-kontra s-sena 2006 li kellha rekord tal-inqas trabi mwilda fl-aħħar 20 sena. Skont informazzjoni li nħarġet mid-Direttorat tal-Informazzjoni u r-Riċerka fis-Saħħa, it-twelid annwali fl-isptarijiet lokali reġgħu żdiedu fl-2015 wara li din ir-rata kienet naqset fis-snin ta' qabel. Huwa magħruf ukoll li r-rati ta' trabi fil-milied ta' bejn l-2014 u l-2019 ukoll żdiedu u qabżu l-medja ta' kull ġurnata oħra matul is-sena. L-istess direttorat qal li fl-aħħar 20 sena ħafna mit-twelid ta' trabi kien fost nisa li għandhom iżjed minn 30 sena, filwaqt li r-rata ta' twelid ta' trabi fost nisa taħt din l-età kompla jonqos sena wara l-oħra. Meta mqabbel mar-rata ta' twelid ta' trabi lill-omijiet barranin, l-omijiet ta' nazzjonalità Maltija fl-2019 laħħaq 72%.